8 il-verità, nar it-tnejn, fit 8:30 ta' filgħaxija fuq www.johnbandi.tv. Father Martin Mikallef, mid-dar tal-Providenza, jgħid il-verità. Mbagħad darba minnhom, ġifieri meta kont wittilajn. Dal-isqof ġdid, insomma, jbiddilniex, insomma, għalija f'kemm ħanibqgħu. Out of the blue, f'darba waqt laqta l-kappillani, għalli rrid inkellmek wara. Inti qed tgħid tal-Arċisqof Cremona. Ġibidni nqa fil-ġenb, għalli isma' ekku hekk irrid minn għandek, għalli taċċetta. X'kien għaddi l-ekku hekk irrid minn għandek? Eh? L-immur direttur tal-Providenza. Qetlu jekk taħseb li nista' nagħmel din il-ħaġa, m'għandix problema. Kellna diversi benefatturi, ma' speċjali anke bil-għajn ma' tal-Community Chest Fund, u l-ek nirringrazzja wkoll l-Eċċellenza tiegħu President ta' Malta li qed jissapportja wkoll li tina l-appoġġ għal dan il-proġett li huwa utli ħafna u neċessarju għar-residenti tagħna u anke diversi benefatturi oħra li kkontribwew kemm f'maratoni differenti li norganizzaw u anke b'donazzjonijiet individwali.